Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna waqaf magħna. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu tblet għalina rtikum bidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnobietna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ħanikkonsidraw fl-ewwel misterju minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Sirna li jinti fis-samawati Obsa ta' kull-jum għatina l-lum għaxrina d-dobridna falma nafsu l-minu ħati għalina d-daħal nix fil-ġrib issa l-islam id-dini jamma. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Malik Marija bil-grazja mimlija l-mulejja kif tfassil sabir frota ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina met-imbin issa u fissija tal-mewt ta' nammen. Gloria l-Sir l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu tblet għalina rtikum b'lidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnobietna ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Mistiera li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi safnatek li kull ġiet fis-samaj dafnar. Obsna ta' kull-jum għadina l-lum, għafrina dubita pal-rafru l-materjalina, jaddaħanix fit tiġib iż-żehrisna mid-deni jammen. Prima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejja bil-għajn tfassil nisa bira il-frott ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina mit-imbin issa fissija tal-mewt ta' nammen. Prima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejja bil-għajn tfassil nisa bira il-frott ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina mit-imbin issa fissija tal-mewt ta' nammen. Prima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejja bil-għajn tfassil nisa bira il-frott ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina mit-imbin issa fissija tal-mewt ta' nammen. Prima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejja bil-għajn tfassil nisa bira il-frott ġifier Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla klapalina mit-imbin issa fissija tal-mewt ta' nammen. Prima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejja bil-għajn tfassil nisa bira il-frott ġifier Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Slema lik Marija, begrazia mimlija l-mulejmija, kibet inti fost in-nisa, bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Slema lik Marija, begrazia mimlija l-mulejmija, kibet inti fost in-nisa, bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Slema lik Marija, begrazia mimlija l-mulejmija, kibet inti fost in-nisa, bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Slema lik Marija, begrazia mimlija l-mulejmija, kibet inti fost in-nisa, bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Slema lik Marija, begrazia mimlija l-mulejmija, kibet inti fost in-nisa, bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapanin mitindin, issa fis-sieta mewtan amen. Kif kien ibidu s-sardejn f'qaldejn ta' dejjem amen. Hija Santissima, porina li inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu tibla talina rtikum li dem bħalna. O Ġesu ti jaħfrilna d-nobietna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju tal-glorja meta Siedna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Kirna li inti tismaw jek jitqaddes ismek li jisaltnatek il-kuni Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dubietna, palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni, amen. Malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Malik Marija bil-grazia mimlija l-mulejmija kemm kien fost in-nisa bdejja kif-frott ġiftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-siegħa mewtana, amen. Gloria al-Mister l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu tibla talina rtikum li dem bħalna. O Ġesu ti jaħfrilna d-nobietna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju minn tal-glorja meta Siedna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem.
سيرنا لي انت في السماوات تتقدس اسمك تجي سلطنتك كن اللي تبتدي انت في السماء تبدا في الارض خبزنا ta' kuljum atina llum ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sì, Malik Maria, vi grazia mimlija s-sinrija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, vi grazia mimlija s-sinjur mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, vi grazia mimlija s-sinjur mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija s-Sinjur mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalejk isma t-talb tagħna Ġesu li talina rtikum li dejjem bħalna. O Ġesutija ħfrilna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames l-aħħar misterjum tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata b'trinità qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Misterna li inti fis-smawiet titqaddek ismek tisatnagħtek ukoll fil-ġejjin fis-sema ebda fl-ard. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sì, Malik Maria, bi grazia mimlija l-mulej mija, kmbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-munejnija Spirita inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijiek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-munejnija Spirita inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijiek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-munejnija Spirita inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijiek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-Spirita inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijiek Ġesu. Gloria al Spirito e al Spirito Santo. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li talina rtikum li bħalna. U Ġesu jaffrilna d-nobietna ħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-kolla speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik sultana tal-ħnina ħajħlew ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu għalix aħna t-turfnati u li teva li l-ek nitnedu, aħna li nikun olfu f'dan li ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħat jarina. Ma daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammin. Slim għalik Marija bil-grazzja mamlija l-malejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammin. Glorja l-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammin. Verġni pura qabel it-twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammin. Verġni pura fit-twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Verġni pura wara twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. Glorja lill-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. Glorja lill-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eterna Alla. Henna lina. Ibben Alla li bdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu mqaddes Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Henna lina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Il-Grazzja t'Alla. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina.
bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foqrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana nisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Kenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla biex ikun jistħoqilna nitolbu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentija kisir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqadsa Marija, għatina nitolbuk li l nistqarru Malla li nkunu mejjuna mit-talb tagħha stess. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikna Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Jimbirku lil mulej, irroddu għajn l-Alla.